Fi sforz biex tinħoloq sinerġija bejn l-isport u l-arti, nurseries tal-futbol se jirċievu fondi biex iwettqu proġetti kulturali. Permezz tal-inizjattiva Sport Arti, kull sena 10 nurseries se jibbenefikaw minn 5,000 euro kull wieħed biex l-atleti żgħar tagħhom ikunu jistgħu jipparteċipaw fi proġett artistiku. Fit-tnedija ta' Sport Arti fil-Ground Ċentenarju f'Taqali, iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li n-nurseries għandhom jiżviluppaw l-itfal b'mod sħiħ billi jtuhom l-għodda li tista' tgħinhom anke għall-karriera. Il-proġetti li jtolbu l-għajnuna għalihom in-nurseries jistgħu jkunu varji. Jista' jkun ikun hemm il-badge tan-nursery li b'mod artistiku tiġi riddiżinjata jew inkella tagħmel l-innu tan-nursery jingħaqdu ma' mużiċisti sabiex jagħmlu l-innu tan-nursery, mhux biss l-innu tal-klabb imma n-nursery kollha l-innu tagħha jew inkella ikun hemm ħajt abjad vojt li bħalissa mhux qed jintuża fil-faċilitajiet tan-nursery li it-tfal flimkien ma' artisti jagħmlu graffita. Stephanie Rocco, segretarju ġenerali tal-Malta Youth Football Association, qalet li dan il-proġett imur tajjeb mal-missjoni soċjali tal-assoċjazzjoni. U flimkien ħankunu qegħdin inġibu kemm il-futbol li permezz tiegħu ser inkunu qegħdin nagħtu opportunità wkoll lil dawn it-tfal tan-nurseries tagħna li fuq kollox huma il-ġenerazzjoni futura tagħna biex ikollhom l-opportunità biex jintegraw u jkunu parti mill-kultura u l-arti tagħna u nħeġġuhom biex jipparteċipaw fiha. Il-Viċi President tal-MFA Matthew Paris qal li n-nurseries għandhom jagħtu l-itfal mhux biss ħiliet kalċistiċi imma jlaqqawhom ukoll ma' oqsma oħra bħal kultura. Il-Ministru għall-Artijiet, il-Kultura u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-kultura għandha tkun parti mill-ħajja ta' kuljum għal kulħadd u mhux privileġġ tal-ftit. Spjega li permezz ta' dan il-ftehim għal 3 snin infila l-kultura se tkun qed tasal ukoll għand it-tfal li jħobbu l-futbol. Dr. Dalli ddedika l-inizjattiva lil Julian Attard li miet fl-aħħar jiem fl-età ta' 44 sena. Attard li ħadem fih dan il-klabb tal-futbol ta' Marsa Xlokk u l-Florjana ingħata l-aħħar tislima ftit sigħat qabel it-tnedija ta' Sport Arti.